uri nil-alkohol darbohra fosna, so my bar. The Darba Hall contest here, Miss My Bar Diamond 2010. Ulum Hanarau Serata, Sein Hanarau Seba Contestanti. Ubishnam Serata Akkar Divertenti, Iconna Ukol Showgirl, Soraya Queen. Sponsors fejn rom interess u sistent fil-kontest tagħna. Nirringrazzawhom importanti nam li nagħmlu użu mis-servizzi u prodotti tagħhom. U serata bħal di bil-forsi tikonna l-ġurija, għalhekk nilqgħu magħna l-ġurija fejn il-lejla ħajkollhom biċċa xogħol iebsa biex jażlu ovvjament ir-rebbieħa. U insejħu fostna l-ewwel membru tal-ġurija li hija Su Rossi, li ovvjament manda bżonn l-ebda introduzzjoni għax hija magħrufa ħafna fil-qasam tal-immodellar. It-tieni ġudge li għandna l-lejla hija Claudia Dalli. Ġurija numru tlieta hija Romina Camilleri, modella. Judge li għandna huwa Andrej Grev. L-aħħar u mhux inqas Adrian Buħaġar. Tagħti il-premji taktar xar u anke il-kuluna. Issa ħansejjaħ fuq il-catwalk il-Miss My Bar 2010 li hija Miss Kelly Fraser. Id-drab ġi sponsorjat minn Ivory and Co. U dan nirringrazzaw il-Josef Gawċi. Signori, issa biex nibdu serata ħansejjaħ fostna lix-showgirl tal-lejla li ħaddina l-ewwel interpretazzjoni tagħha. Insejħu lill-bravissima Soraya Queen.
contestanta. Miss Ormi. Miss Martha.